Minn għal ieħor il-Biblioteka Nazzjonali tieħu torganizza esebizzjonijiet b'temi varji, dejjem il-kollezzjoni li nsibu hawnhekk fil-Biblioteka Nazzjonali fil-Belt Valletta. Is-suġġett magħżul għall-wirja li proprju għaddejja bħalissa huwa s-sonetti. Oriġinarjament is-sonetti kienu huma poeżiji, iżda ma' żmien ġew assoċjati wkoll mal-festi tal-qaddisin li niċċelebraw fl-Ibliet u l-Irħula Maltin. Hawnhekk f'din l-esebizzjoni min se jiġi jara se jkun qiegħed jagħmel dan il-vjaġġ tal-evoluzzjoni ta' dan il-ġeneru letterarju fejn fost l-eqdem eżemplari li għandna fil-biblioteka li huma esebiti wkoll insibu sunetti li nkitbu għall-okkażjoni tar-rebħa tal-assedju l-kbir fuq l-Ottomani fl-1565 u snin ta' wara. Imbagħad jintrabat magħhom insibu is-sonett ta' Gianfrancesco Bonamico Mejju ġib il-Wartu Żgħar illi huwa t-tieni l-eqdem kitba bil-Malti wara l-Kantilena. Biż-żmien dan il-ġeneru evolva kif għedna u l-iktar li sar popolari mal-festi, però f'din il-birja ħansibu eżempji differenti ta' sonetti miktubin f'okkażjonijiet differenti. Bħalma huma fġieħ il-Grammastri fil-Kalin di Maġġo għadunu l-predikaturi li għamlu prietki li nġibu għaw Malta biex jagħmlu prietki f'okkażjonijiet speċjali. Għandna sonetti miktubin għall-Karnival, sonetti miktubin f'okkażjonijiet ta' żwiġijiet, sonetti marbutin b'tema politika jew satirika, kif ukoll okkażjonijiet speċjali li ġraw darba. L-esebizzjoni tellet fil-Biblioteka Nazzjonali tal-Belt Valletta bejn l-4 ta' Novembru u l-aħħar tal-2022 u bħalissa għandha sal-aħħar ta' Frar se tkun qed tiġi tittella fil-Ministeru fis-sala tal-esebizzjonijiet tal-Ministeru għal Għawdex fil-Raba ta' Għawdex. B'rabta ma' din l-esebizzjoni wkoll ġie pubblikat katalgu li jiġbor fih l-esebiti kollha kif ukoll fil-bidu hemm essej li tispjega iktar dwar l-esebizzjoni li qed tittella bħalissa.